Bernard Grech falla milli jimponi l-awtorità tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Kien b'dan il-mod li l-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta l-ġimgħa filgħodu iddeskriva s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. L-editur tat-Times issupplementa din id-dikjerazzjoni billi refera fost oħrajn għal gwerra li għaddejja bħalissa fid-Dar Ċentrali bejn il-kap u l-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo. U għafakkar fi kliem ta' Arrigo fl-aħħar diskors tiegħu bħala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista meta qal li twarrab mit-tmexxija tad-Dar Ċentrali. Arrigo qal ukoll intqal lilu li tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Irrefera wkoll għall-akkużi tal-eks viċi kap fejn sostna li Bernard Grech gideb dwar ir-rapport intern mill-Kummissjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar is-Sindku nax-Xarija Elmeri Muscat Fenekadami. L-editur tat-Times sostna li dawn id-dikjerazzjonijiet fil-miftuħ qed ikomplu jenfasizzaw il-qasmit kbar li jiddominaw fih dan il-Partit Nazzjonalista. Bl-istess mod l-editorjal tal-Gazzetta l-Orizzont irrefera għall-episodji riċenti tal-ġlied u firda fil-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li l-editur fakkar fil-kwistjoni riċenti ta' Robert Arrigo u refera wkoll għal dak li qal l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia. Fil-fatt, Gallia fl-ewwel jum tal-aħħar kampanja elettorali irreżinja mill-Partit Nazzjonalista u ddikjara li jagħmlulu ħajtu infern. Aktar tard huwa sostna wkoll li s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista hija tossika. Situazzjoni fil-Partit Nazzjonalista sfortunatament fl-aħħar snin kienet tossika. U l-lum nħossni relieved illi tlaqt. Anki fizikament u mentalment nħossni ħafna ħjar illi tlaqt. L-editur tal-Orizzont irrefera wkoll għas-silenzju tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista quddiem mistoqsijiet minn One News it-tnejn qabel il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Skont rapporti, il-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ta' ordni biex ħadd ma jlissen kelma quddiem il-mistoqsijiet minn One News. Brabta ma' dan l-editorjal tal-Orizzont qal li l-Partit Nazzjonalista qed jarmi l-prinċipju tal-libertà tal-espressjoni, għaddija wkoll għall-libertà tal-istampa li tant iħampqu fuqha il-mexxejja tal-Partit Nazzjonalista. Bekk l-editur qal li min għandu xjaħbi biss jipprova jagħmel ħiltu kollha biex jaħrab mill-iskrutinju tal-midja. L-istess editorjal temm jirremarka li dan kollu juri li minkejja telfit kbar u storiċi li ġarrab mill-2013 il qudiem il-Partit Nazzjonalista baqa' ma tallem xejn fil-waqt li jidher li ma jridx jitgħallem hekk kif se jibqa' jinjora r-realtajiet fih danu stess.